aħna maħniex il-frontiera ta' pajjiżna biss, aħna l-frontiera tal-Ewropa. Din hija problema Ewropea u mhux problema Maltija jew Taljana biss. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tard il-ġimgħa filgħaxija indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn tal-aħħar dettalji dwar it-traċedja li seħħet fl-Ibħra bejn Malta u Sqallija u dwar il-ħidma ta' salvataġġ illi saret. It-traċedja żviluppat tal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar madwar 60 mil nawtiku il-barra mill-kosta ta' Lampedusa. Ajruplan King Air tal-Forzi Armati ta' Malta lema ħdajsa b'250 immigrant fuqha. Għalkemm kienet sejra fid-direzzjoni ta' Lampedusa, id-dajsa deret f'diffikultà biex timmanuvra. Ftit ħin wara d-dajsa nqalbet b'daw kollha fuqha spiċċaw fil-baħar. Kien l-ekwipaġġ Malti tal-King Air li ta' l-ewwel għajnuna billi tefa' ċatra tas-salvataġġ fil-baħar. Li kieku ma kinux il-Maltin illi tefgħu mal-ewwel life raft biex in-nies illi kienu fosthom trabi fuq il-dajsa li nqalbet ikunu jistgħu jiġu rescued, kieku kienu jmutu, pratikament kien jmut kulħadd. Ġifieri l-lejla in-nies tal-Forzi Armati huma eroj ta' pajjiżna u eroj tal-Ewropa fil-fema tiegħi. Kienu għal-ħabta ta' 6:10 ta' wara nofsinhar meta fuq il-post waslet il-patrol boat P61 u minnu fih bdiet il-ħidma ta' tfittxija u salvataġġ. Il-Prim Ministru konferma li l-P61 tellet abbord 150 immigrant fosthom 113 il-raġel, 20 mara u 17 il-tifel u tifla fosthom 4 katavri. Minn dawn il-150 illi kien hemm abbord il-biċċa tal-Baħar Maltija, il-Patrol Boat Maltija, sissa ittellaw 4 mejtin illi huma persuna adulta u 3 tfal, 2 minnhom żgħar ħafna. Ftit wara naqdet fl-operazzjoni l-Patrol Boat Taljana l-ITS Libra kif ukoll helikopters tal-Forzi Armati ta' Malta u dawk Taljani. Il-Patrol Boat Taljana salvat 56 immigrant, 39 raġel, 8 nisa u 9 titfal u dawn qegħdin jittieħdu lejn Lampedusa. Dan sar biftejjin bejn il-Gvern Malti u dak Taljan. Mill-lat politiku kif qedtilkom il-lejla kelli konversazzjoni għadna kif spiċċajna issa mal-Prim Ministru Letta. Il-Prim Ministru Letta u jien tkellimna dwar il-bżonn ta' azzjoni issa. Sa mhux kwestjoni ta' wake-up call l-Ewropa. Din mhijiex wake-up call. Il-Prim Ministru saħa illi l-Gvern Malti ser ikun qiebes ħafna mal-politiċi Ewropej. Din l-ixxu ħadet tqajjem fuq l-aġenda tal-Kunsill Ewropew tal-limis li ħajintaqa' ftit tal-ġimgħat oħra, jien min-naħa tiegħi l-pożizzjoni tiegħi u tal-Gvern tiegħi hija ċarissima. Tajjeb li titqajjem fil-Kunsill Ewropew, tajjeb li jkun hemm diskussjoni, bid-diskussjoni biss maħniex ħanas. Intant il-Prim Ministru semma wkoll li hemm mill-inqas 27 persuna mejta bin-numru jista' jiżdied drastikament u għaldaqstant ordna lil kamra mortwarja tal-Isptar San Luqa tkun ippreparata għal dak kollu illi jista' jinqala'.